Kollox jinsab imħejji sabiex is-Sibt filgħodu tingħata l-aħħar tislima lill-eks deputat nazzjonalista Karl Gouder, iċ-ċelebrazzjoni li tfakkar il-ħajja ta' Karl se ssir fil-Knisja ta' San Ġiljan u se tibda fil-11 ta' filgħodu. Din iċ-ċerimonja se tixxandar live fuq dan l-istazzjon. Wara ċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Karl Gouder se jsir korteo li jgħaddi minn quddiem il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan u aktar tard il-korteo jasal sa quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn se tingħata tislima mill-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u mill-kollegi tiegħu. Intant net-television u l-Kamra tal-Aħbarijiet se jissospendu s-servizz regolari ta' aġġornamenti tal-aħbarijiet b'sens tal-Uttu. Imbagħad is-servizz normali jissokta mit-tlieta ta' orru nofsinhar bl-ewwel aġġornament fuq net-television u fl-erba' ta' orru nofsinhar bl-aġġornament tal-aħbarijiet fuq net FM.